Quddiem l-aħħar kriżi li faqqet fil-Lvant Nofsani, il-Ministeru għall-Affarijiet Barranin jinsab impenjat f'żewġ fronti, dak politiku permezz tal-politika barranija ta' Malta fora diversi u l-aspett konsolari li fi kliem id-Deputat Prim Ministru Ian Borg qed tieħu l-ħin u l-enerġija tal-uffiċjali pubbliċi fil-Ministeru f'Malta u fl-Ambaxxati ta' Malta f'dan ir-reġjun. Priorità tagħna f'dan il-mument huwa li niżguraw lil Maltin f'dan ir-reġjun u lil minnu huma sikuri u fl-ewwel opportunità niżguraw li jirritornaw f'pajjiżna kemm il-darba huma jixtiequ jagħmlu dan. Għandna iżjed minn 30 persuna illi qegħdin jaħdmu u jassistu minn diversi bnadi. Sa tnejn filgħaxija madwar 215 il-Malti li jgħixu jew jinsabu fiż-żona għamlu kuntatt mal-Ministeru u mal-Ambaxxati biex jingħataw għajnuna ħalli joħorġu mill-pajjiżi fejn jinsabu. Il-maġġoranza 169 jinsabu fl-Emirati Arab Magħquda fejn hemm madwar 1500 persuna b'ċittadinanza Maltija. Dr. Borg qal li l-Ministeru qed jgħin Maltin oħra li qegħdin jivvjaġġaw fl-Awstralja u f'pajjiżi fl-Asja bħat Tajlandja illi kellhom titjiriet ibbukjati u ma jistgħux jissuktaw bl-ivvjaġġar billi titjira ġiet ikkanċellata. Dawn qegħdin jiġu ggwidati jsibu titjiriet alternattivi. Id-Deputat Prim Ministru Ian Borg qal li l-pożizzjoni ta' Malta dwar l-iżviluppi tal-aħħar jiem hija ċara u mnebħa kemm min-newtralità militari tal-pajjiż u kemm il-pożizzjoni li Malta dejjem resqet il-qudiem favur id-diplomazija, is-salta tad-dritt u tħaddim tal-liġi internazzjonali. L-ewwel ħsibietna jmorru lejn il-poplu tal-Iran illi għandu mhux biss jiġi mejjun imma wkoll jitħalla fil-libertà jagħżel min jixtieq li jmexxih u kif. Però mbagħad solidarjetà mal-pajjiżi tal-Golf illi ġew attakkati b'mod indiskriminat u kontra s-sovranità tagħhom anke jekk huma qatt ma pparteċipaw jew qatt ma pprovokaw gwerra fuq l-Iran. Dr. Borg qal li huwa tkellem mal-Ministri tal-Affarijiet Barranin tal-Emirati u tal-Qatar li qal jinsabu xxukkjati u ddiżappuntati li d-diskussjonijiet diplomatiċi f'Ġinevra ma tħallewx jieħdu l-ħin tagħhom u min-naħa l-oħra imweġġa li l-Iran iddeċida jattakkhom. Kompla jgħid li Malta tifhem dan is-sentiment u tħeġġeġ għal kalma.